Morna l-Belt Valletta u tlabna li n-nies jiffirmaw petizzjoni. Din il-petizzjoni fittizja għandha żewġ talbiet. L-ewwel, li l-Parlament jgħaddi liġi biex l-immigranti irregolari jiġu operati biex ma jkunux jistgħu jkollhom tfal u Malta. Fi kliem li niftehmu isewwuhom. U t-tieni, biex tgħaddi liġi ħalli l-immigranti irregolari ma jkunux jistgħu jiżżewġu ma' Maltin. Mela, għandna petizzjoni. Petizzjoni dwar l-immigranti illegali. Petizzjoni xi tfisser ħin? Għandna petizzjoni dwar l-immigranti illegali. Because I hate them. Anke ħafna Romati għajin fit-triq. Full stop, jiġifieri something in favor of them, count me out. Taqbel ma ħalli għandhom jiġu operati biex ma jkollhomx iktar tfal? Taqbel ma ħalli meta jitlu Malta jiġu operati biex ma jkunx jista' jkollhom iktar tfal? Ma xortom għamlu għalija. I have no right. Thank you. Ej, operawhom. Joperawhom biex ma jkunx jista' jkollhom iktar tfal. Ħana bada idea kif ħanqtawhom barra. Tiffirmana? Of course. Jiġu mwaqfa milli jkollhom iktar tfal. Għalla jtu għam il-pilli u għamma joperaw għam li. Meli, tipo, ma jiġu biex jisibu futur. Nimmaġinu, ma għafx. Għad li. Għandek xi xej kontrijom. Jena qas biss irridhom għaw Malta, taħseb għal kam naqbel. Taqbel ġviri? Naqbel li nkeċċu minn hawn. Tiffirmana ma Li nkeċċu minn hawn. Di l-petizzjoni għadha li jissewwew biex ma jkollhomx tfal iktar Malta. Ma rridhomx jistgħu nkeċċuhom. Grazzi. Taqbel li għandhom joperawhom biex ma jkollhomx iktar tfal? Ma tistax ngħidilna u Inti opinjoni tiegħek. x'taħseb? Nej, ma rrid ma inqas tfal aħjar. Ġviri taqbel magħha? Tiffirmana waħda? Għaliex diment li għandna 3000 jiġru hawnhekk jew 4000 kamaw. Jibqgħu 4000 mhux ħażin, imma minn 4000 donni 10,000. Imbagħad you tell me where we stand. Taqbel magħha li meta jitlu Malta li jiġu operati biex ma jagħmlux iktar tfal? Le, għal-ħares mis-sifa. Hawnhekk tiffirmana? Jiena nixtieqhom jitilqu ma jirsqux law iżjed. Ma taqbilx ġviri għandhom jiġu operati? Ma naqbilx li ħajinvadu Malta. Allora nitħassaru mbagħad minn manna l-oħra. Taqbel magħha biex ma jistax ikollhom tfal? Le. U li ma jiżżewġux ċittadini Maltin? U għandna oħra biex ma jiżżewġux ċittadini Maltin? Huma ma jkollhomx iktar tfal. U taqbel li m'għandhomx jiżżewġu ma' Maltin u mbagħad? Le, ma naqbilx nagħmel. Ma taqbel. Petizzjoni dwar l-immigranti illegali. Ejwa, jena rija, mux aċċettabli ġol pajis, nisa arroganti ġbin, uncivilized. Taqbel magħha li meta jitlu Malta jiġu operati biex ma jkollhomx tfal? Mela. Taqbel magħha li meta jitlu Malta Legali, meta jitlu Malta jiġu operati biex ma jkunx jista' jkollhom iktar tfal? so jidor affott ma nafhomx tajjin. Okay. Ma nafhomx.